Konferma oħra jekk qatt kien hemm bżonn illi l-Pulizija ma ħadux azzjoni dwar il-Bank Pilatus fuq parir tal-eks Avukat Ġenerali. Fil-fatt kien Peter Grech li qal lil Silvio Valletta biex fil-lejl tal-famużi bagalji u l-ħarba ta' Ali Sadr il-Pulizija ma tintervjenix għaliex skont l-AG ma kienx hemm offiża kriminali u sa dan it-tant l-eks kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar baqa' l-imġar jiekol il-fenek. Dawn il-fatti kollha ħarġu meta Cutajar kien qed jixed fl-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Lawrence Cutajar insista li l-parir ta' Peter Grech lil Valletta kien wieħed ċar immens, illi kull ma kellhom f'idejhom kien biss blog u l-ebda stqarrija uffiċjali. Għalhekk, dejjem skont l-AG ma kienx hemm biżżejjed evidenza li tiġġustifika rejd, dan meta kważi pajjiż sħiħ kien imwaħħal mat-televiżjoni isegwi Net Television u l-bagalji ħerġin mill-Bank Pilatus. Matul is-seduta Lawrence Cutajar baqa' jfarfar kull domanda li saritlu, iżda ikkonferma li Jorgen Fenek u Keith Schembri qatt ma kienu investigati dwar il-kumpanija sigreta 17 Black. Il-Prim Imħallef Emeritu Joseph Said Pulicino qal li x-xut illi kieku l-Pulizija ħadu azzjoni dwar 17 Black forsi l-affarijiet illum huma differenti għaliex din il-kumpanija setet kienet il-mottiv għall-assassinju. L-imħallef Mallija min-naħa tiegħu esprima tħassib tal-bord illi minkejja rapporti tal-FIU u d-dokumenti kollha fid-dominju pubbliku xorta suspettati ma ġewx interrogati. Bl-eks kummissarju jirribatti bir-rispett kollu biex tinterroga lil xi ħadd irid ikollok l-evidenza kollha f'idejk, sostna Cutajar. U hawn l-imħallef Mallija staqsa lix-xut jekk emails u mhijiex evidenza biżżejjed. Lawrence Cutajar jgħid li l-Pulizija ma tieħux azzjoni fuq dak ippubblikat fuq il-midja soċjali. Il-Prim Imħallef Emeritu min-naħa tiegħu staqsa x'għamlu l-Pulizija biex jiddeterminaw min kien is-sit ta' MacBridge u eGrant. Cutajar qal li l-ħsieb li l-ewwel tinterroga persuna imbagħad tkompli tiġbor l-evidenza ma jagħmilx sens. Imbagħad l-avukat Jason Azzopardi beda sensiela ta' mistoqsijiet fil-konfront tal-eks kummissarju, fejn fost oħrajn irrefera għal blog tal-2015 fejn Caruana Galizia allegat li Keith Schembri irċieva kickbacks mill-beħ tal-passaporti. Spjega li ġimgħa wara il-ġurnal Times of Malta ippubblika rapport li jgħid li Cutajar u l-Avukat Ġenerali kienu infurmati dwar transazzjonijiet bankarji suspettużi u suspetti ta' ħasil ta' flus. L-Avukat Azzopardi staqsa x'wassal lill-eks kummissarju biex jgħid li m'hemm l-ebda bażi għall-investigazzjoni. Cutajar wieġeb billi qal li dik l-istqarrija ħarġet qabel ma rċevew ir-rapporti tal-FIU. Din l-inkjesta pubblika qed titmexxa mill-imħallef irtirat Michael Mallija, il-Prim Imħallef Emeritu Joseph Said Pulicino u l-imħallef Abigail Lofaro. L-avukati Jason Azzopardi u Therese Comodini Kakija qed jidhru għall-familja Caruana Galizia.